Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Sean Caruana ta' 28 sena nżamm arrestat wara li ġie mixli b'diversi serqiet f'lokalitajiet differenti madwar Malta. Il-prosekuzzjoni spjegat li Caruana ġie arrestat fit-13 ta' Jannar fil-Ħamrun wara li kien hemm mandat ta' arrest f'ismu. L-imputat kien qiegħed jiġi investigat wara li bdew jiġu investigati diversi serqiet fil-Pjetà, fil-Marsa, fil-Belt Valletta u fir-Rabat. Ġie spjegat ukoll li l-imputat fis-26 ta' Diċembru ġie arrestat b'attentat ta' serq u ftit wara iddaħħal l-isptar Monte Carmeli. Meta ħareġ l-imputat mar Lassa fejn beda jitlob għall affarijiet personali tiegħu, intqal li hemmhekk l-imputat ma setax jiġi arrestat għaliex ma kienx hemm mandat ta' arrest, għalhekk ġie arrestat ftit ġranet wara. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża f'isem l-imputat għamlet talba l-ħelsi mill-arrest fuq ir-raġuni li meta ħareġ il-mandat ta' arrest, l-imputat mar min jeddu għand il-pulizija. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-fatt li l-akkużat huwa mixli b'diversi akkużi u l-fedina penali tal-imputat hija waħda kulurita. Ġie spjegat ukoll li diversi persuni għadhom iridu jiġdu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Elaine Rizzo ċaħdet it-talba għal ħelsi mill-arrest. 4 ġuventur Franċiżi li għandhom bejn 18 u l-21 sena ġew mixlija b'diversi serqiet ta' karozzi. Huma tresqu l-qorti l-ħadd wara nofsinhar fejn il-prosekuzzjoni spjegat li jumejn ilu l-pulizija ġew informati mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li kumpanija tal-karozzi tal-Kiri qalet li nsterqit ilha karozza. Il-kumpanija tal-karozzi qalet li kull karozza kellha fiha tracking device u għalhekk setgħu jkunu jafu fejn qiegħda l-karozza. Il-pulizija traċċat il-karozza u sabet li qiegħda fiċin ta' lukanda fil-Gżira. Minn hemmhekk il-pulizija marret mill-ewwel fuq il-post u sabet il-karozza barra l-lukanda b'diversi daqqiet. Intqal li receptionist tal-lukanda spjegat li l-karozza kienet ta' 4 ġuventur li bdew joqogħdu hemm stess u ftit tal-ħin wara ġew arrestati hekk kif instabu riqdin. Waqt l-interrogazzjoni ħareġ li fit-8 ta' Jannar għal-ħabta tal-10 ta' bil-lejl l-akkużati marru East Park, post fejn jinżammu l-karozzi għal-Kiri viċin l-ajruport u serqu karozza minn hemmhekk. Fid-9 ta' Jannar huma serqu karozza oħra mill-istess post. Fl-istess waqt dew jippruvaw jisirqu vetturi oħra, però ma rnexxilhomx. Dakinhar stess huma allegatament għamlu wkoll hit and run fil-Gżira għalhekk il-karozza instabet kollha daqqiet. Il-prosekuzzjoni ppreżentat diversi dokumenti fosthom ċitazzjonijiet li qalgħu l-imputati waqt li bdew isuqu. Jaċine Leonizar Hilal u Sofjane Buhava wiġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Intant Said Buhava u Muhammad Salim Somah wiġbu ħatja għall-akkużi. Fil-konfront taż-żewġ imputati li wiġbu ħatja, il-prosekuzzjoni qalet li minħabba li dawn it-tnejn għandhom akkużi differenti mit-tnejn l-oħra għaliex ma kinux huma li saqu l-karozzi b'mod perikolus, kien hemm qbil mad-difiża li l-pina ma għandix tkun waħda ta' priġunerija. Għalhekk il-qorti preseduta mill-Maġistrat Elaine Rizzo kundannat lill-imputati sentejn priġunerija kull wieħed jekk jerġgħu jagħmlu xi tip ta' rejat f'dawn l-4 snin li ġejjin. Sa dan it-tant id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest fil-konfront tal-imputati li wieġbu mhux ħatja. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-fatt li dawn iż-żewġ imputati m'għandhom l-ebda rabta ma' Malta. Ġie spjegat ukoll li fil-ġimgħa li dawn għamlu Malta għamlu ħerba u għalhekk huma ta' periklu għas-soċjetà. F'dan l-istadju l-qorti ċaħdet it-talba għall-ħelsien mill-arrest.